Il-Kummissarju għal-ħarsien tal-istandards fil-ħajja pubblika iddeċieda li ilment fil-konfront tal-Ministru għal-Għawdex Clint Camilleri ma jkunx investigat. Kien il-Ministru Camilleri li ħabbar dan f'kitba fuq Facebook fej qal ir-rapport għamlu Arnold Cassola f'nofs tal-elf f'Mejju ta' sentejlu u kien ibbażat fuq artiklu li ġie ippubblikat fil-medja tal-Establishment Nazzjonalista. Din il-ġimgħa stess l-istess kummissarju sab li l-eks deputat tal-Establishment Nazzjonalista Jason Azzopardi kien kiser il-kodiċi tal-etika meta ma ddikjarax it-taxxa tiegħu kif kien fid-dmiru li jagħmel. Sa dan it-tant, il-Ministru Camilleri innota li r-rapport li għamel Cassola kien biss email mimlija b'allegazzjonijiet bla bażi. Camilleri sostna li l-Kummissarju għall-Istandards kien ċar dwar ix-xogħlijiet li saru fuq kemuna u li kienu bil-barka tal-awtorità tal-ippjanar ma riżulta minn imkien laqqas mir-rapport tal-Ombudsman li x-xogħlijiet kienu saru biex jaġavolaw lill operazzjonijiet kummerċjali fuq il-gżira u anke ikkummenta kif direct order ma jfissirx xi abbuż ta' poter. Il-Kummissarju qal ukoll li suspett mhux biżżejjed biex wieħed isib ħtija iżda jrid ikun hemm provi li jikkonvinċu lil min irid jiddeċiedi. Saħaq li minflok il-verità u flok qed jitresqu provi tresqu biss allegazzjonijiet. Il-Ministru Għawġi qal li hu kruċjali li l-Uffiċċju tal-Kummissarju għall-Istandards fil-ħajja pubblika ma jintużax b'mod inġust u abbużiv u jimlih b'gideb u rapporti li m'għandhom l-ebda bażi. Fil-kitba tiegħu Camilleri sostna li qed nispiċċaw f'sitwazzjoni redikola ta' rapporti bla doċċ mingħajr ebda konsegwenza fuq min jilmenta b'mod frivolu jew bi skop politiku malin. Il-Ministru għal-Għawdex tem jgħid li l-liġi għandha tkun ġusta ma' kulħadd.